Fit-2 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet il-Gvern ippropona sistema ġdida ta' trasport tal-massa, is-sistema tal-metro. F'konferenza tal-aħbarijiet dakinhar il-Ministru Ian Borg qal li kien sar studju bir-reqqa dwar dan il-proġett, studju li kellu jservi ta' bażi solida ta' x'jista' ma jistax jagħmel sens għal pajjiżna. Madankollu issa għaddew 10 xhur u minn wara l-elezzjoni l-unika persuna li tkellem dwar il-metro kien il-President George Vella li waqt intervista ma' Andrew Azzopardis qal li ma jistax ikun nibqgħu niklu mill-ispazji tagħna u nibnu l-flyovers u li l-metro x'aktarx ma tistax issir għax finanzjarjament ma tagħmilx sens. Dejjem hemmint li jrid ikun hemm sistema, jiena ma naqbilx x'ismu underground. L-underground għalija naħseb li apparti li forsi ma jkunx laqqas vijabbli ekonomikament joħloqlok problemi ambjentali enormi. Net News staqsa lill-Ministru Aron Farrugia x'sar minn dan il-proġett tal-metro, ironikament waqt konferenza fuq flyover. Il-metro tinkomplu nistudjawha jien hemm fiha. Kemm fadal biex nistudjawha? Kemm hemm bżonn thank you. Il-Ministru konferma li l-Gvern m'għandux mira dwar meta se jitlestew l-istudji. M'għandekx time frame, ġifieri Ministru. U fil-waqt li f'nifs il-Ministru qal li l-istudji tal-metro lesti. Il-metro kif diġà għandna fil-manifest elettorali għandna l-istudju qudiemna. F'nifs ieħor jgħid li għadhom iridu jsiru. L-istudji jridu għax huwa proġett kbir u importanti għall pajjiż. Iżda meta se jkunu lesti dawn l-istudji lanqas il-Ministru ma jaf.